Onorevoli Prim Ministru, Onorevoli Ministru Bartolo, Ministru Abela, Presidenti Emeriti Abela u Mifsu Bonici, Patri Dionisio Mintov, minn qalbi l-koll nselmilkom. Inħossni onorata li għal darbohra qed nippresidi iċ-ċeremonja tal-oti tal-Premju Papa Ġwanni 23 għat-Tjubija. Għaddit sena oħra minn meta ingħata il-premju l-Dilin. Din is-sena għandna żagħżugħ ieħor. Żagħżugħ li wkoll jgħix il-valur ta' Tjubija kuljum. Żagħżugħ li juri Tjubija ma' sħabu kollha, iżda aktar u aktar ma' dawk sħabu bi ħtiġijiet partikolari. Illum qed niċċelebraw it-Tjubija ta' Andrea Ġerada. Żagħżugħ li b'qalb kbira għażel li jgħin lil ħaddieħor f'kull ma jkun hemm bżonn. Andrea, minn qalbi nifraħlek għall-imħabba li turi lejn sħabek. Jiena verament gburija bik, kif jien ċerta li huma wkoll mkabbrin bik il-ġenituri tiegħek. Sħabek tal-iskola kif ukoll l-għalliema tiegħek, flimkien mal-kap tal-iskola, Sur Joseph Illun. Int qed tagħmel onur lill-iskola tiegħek, il-Kulleġġ Santa Margherita Skola Sekondarja għas-Subien ta' Bormla, u bl-emil tiegħek u rejt kif aħna il-koll għandna nġibu ruħna ma' xulxin. Kif għadna kemm smajna din l-imġiba sabiħa ta' Andre mhix okkażjoni ta' darba, iżda Andre ilu minn età żgħira jgħin lil kull min ikollu bżonn. Smajna wkoll li Andre mhux biss qalbu tajba, iżda baqa li ma bħalu ma jonqos milli jwettaq dmiru fl-istudji u dmiriet tiegħu fl-iskola. Sirt nafu ukoll li Andre huwa sportiv u smajna hawnhekk ukoll u ħajjar lil sħabu jieħdu sehem fl-sports, xi ħaġa sabiħa ukoll. Dan kollu jirrifletti x'valuri kbar u sbieħ għandu Andre. Jirrifletti wkoll it-trobbija mill-aqwa li l-ġenituri tiegħu tawh. Xi tħejjija sabiħa għal ħajja ingħatajt, Aziz Andre. Xemm misbaħ milli tkun taf tħobb. Xemm misbaħ minn trobbija tajba. U allura rrid nirringrazzja minn qalbi lilkom, Sinjuri Ġerada, il-ġenituri ta' Andre, ta' di trobbija mill-aqwa li tajtu lil dan l-Aziz żagħżugħ Malti Andre. Grazzi lilek, Aziz Andre, wkoll li riflettejt il-valuri tal-ġenituri tiegħek permezz temilek. Int verament mudell għal sħabek tal-klassi u għalina l-kbar ukoll. Dan l-avveniment ta' kull sena ifakkarna li jridu jkunu l-iskejjel tagħna li jservu bħala ċentri għall-edukazzjoni għall-paċi fih dan is-soċjetà Maltija. Trid tkun l-edukazzjoni għall-paċi u l-edukazzjoni għat-Tjubija li tiżra iż-żerriegħa tad-dinjità umana fil-komunitajiet tagħna. Nieħu l-okkażjoni biex nappella liż-żgħażagħ tagħna kollha jiżguraw li din iż-żerriegħa tikber b'saħħitha biex tħalli l-frott mixtieq. Ħalli pajjiżna jibqa' iħaddan poplu li jkun nazzjon li jibqa' jħobb il-paċi. Liż-żgħażagħ Maltin nappellalhom ukoll biex jikkultivaw kultura ta' dinjità u rispett lejn xulxin, biex ikollna soċjetà verament inklusiva, ibbażata fuq il-valuri tar-rispett, tat-tolleranza u tal-paċi. Dan għaliex fil-ħajja maġla tal-lum faċli li n-nies iħossu li m'għandhomx il-ħin biex jifqu jaħsbu dwar dawn il-valuri. Il-pass maġġel tad-dinja li qed ngħixu fiha ifisser li se tkun dejjem aktar diffiċli li nsibu ftit ħin biex nifqu u naħsbu dwar it-tifsira tal-azzjonijiet tagħna. Jeħtieġ li l-koll insibu spazju fil-ħajja tagħna, mumenti li jippermettulna nirriflettu fuq l-għażliet li nkunu se nagħmlu jew li għamilna u l-effett tagħhom fuq ħajjitna u anke ħajjat ħaddieħor. Jeħtieġ inqisu wkoll l-impatt li t-teknoloġija qed ikollha fuq ħajjitna. Illum qed inqattaw aktar mill-ħin tagħna fuq l-internet fejn nużaw il-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali u għodda oħra diġitali biex nikkomunikaw bejnietna. Dan il-fatt jitlob minna aktar edukazzjoni dwar kif nużaw din it-teknoloġija b'mod li jkun rispettuż u dinjituż. Jeħtieġ li nitalmu li filwaqt li t-teknoloġija tatna l-opportunità biex inħadmu aktar u aħjar id-dritt għall-espressjoni. Iżda dan ma jfissirx li għandna dritt li nużaw b'mod bla regoli u bla etika. Naħseb li hemm mistoqsija importanti li jeħtieġ ilkoll nistaqsu lilna nfusna
f'dan il-mument. Għaliex it-tjubija fil-bniedem saret daqshekk rari? X'ġara mit-tjubija bħala valur li jgwida l-ħajja tagħna individwali u kollettiva? U t-tip ta' tjubija li għandi f'moħħi mhijiex waħda sentimentali jew superfiċjali, imma hija tjubija li hija valur profond. Hija l-kwalità ta' tjubija li ġġielna naħsbu, mhux biss fil-ħajja immedjata tagħna, iżda wkoll fil-komunitajiet fejn ngħixu. Iġġielna naħsbu f'ħadd ieħor kif għamel iż-żagħżugħ tagħna Andre. It-tjubija bħala valur iġġielna nistaqsu bliema modi il-ħajja tagħna tista' tirrifletti il-valur tad-diċenza, tat-tolleranza u tar-rispett. Fil-ħsieb tiegħi dwar il-valur tat-tjubija jiġini f'moħħi l-eżempju li qed nagħtu aħna l-kbar liż-żgħar tagħna. U hawnhekk insellem lilek Patri Dionisio li għal dawn l-aħħar 42 sena ħadt l-inizjattiva biex tippremja tjubija fiż-żgħażagħ Maltin. Int kont li waqqaft il-laboratorju tal-paċi li kienu għadu it-tarka l-ħafna nies b'diffikultajiet kbar u sfidi soċjali li minn żmien għal żmien jitfaċċaw fil-komunitajiet tagħna. U b'sodisfazzjoni nnota li l-laboratorju tal-paċi b'kuraġġ u determinazzjoni li ma bħala baqa' jimraħ f'kull rokna u qasam tas-soċjetà tagħna biex mill-limitazzjonijiet tiegħu jisma' u jgħin u jagħmel id-differenza fil-ħajja mhux biss tal-Maltin u l-Awċin iżda wkoll ta' ħafna minn dawk li jaslu fi xtutna. Aziz Patri Dionisio, is-sabiħ tal-laboratorju tal-paċi naraħ ukoll fil-fatt li ma kontx kuntent biss li tagħti l-ħuta lil min jirrikorri għandek. Ridt ukoll tallel lil kull min jista' biex ikun kapaċi jistat. U bekk ittejjeb il-ħajja tal-individwi u l-familji, mhux biss għal-jum wieħed, iżda wkoll għal ħajjithom. Fil-fatt il-laboratorju tal-paċi nistgħu ngħidu li huwa ċentru ta' edukazzjoni, mhux biss tal-moħħ, iżda wkoll ta' edukazzjoni tal-qalb. Min qalbi nirringrazzjak, Patri Dionisio, u t-tim tiegħek ta' kull ma tagħmlu maħutna fil-bżonn, huma min huma. Fl-aħħar nett irrid nistqar li t-tama tiegħi hija fil-ħila taż-żgħażagħ tagħna bħal Andre li kapaċi bitjubithom iġibu aktar għaqda, aktar ftehim, aktar rispett u dinjità lejn nies li jistħoqilhom ġustizzja u aktar paċi fil-komunitajiet tagħna, f'pajjiżna u anke fid-dinja. Nawguralkom saħħa, ġid u paċi dejjema. Grazzi.